ħattulna kollox, issa sraqtulna l-eżes ħaġa tagħna, is-saħħa. Hekk iddikjaraw id-deputati Adrian Delija u jinvassallu f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonista wara l-mewta traġika ta' Stephen Manjon illi tilef ħajtu b'attakk tal-qalb waqt li kien qed jistenna fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Ma' ġurnalisti preżenti ix-Shadow Minister għas-Saħħa fisser kif is-sitwazzjoni f'dan is-settur ilha snin tikrolla, sakemm issa qed naraw b'mod ċar kif il-poplu Maltu Mawċi qed ibati minn nuqqasijiet tal-Gvern Laburista. Adrian Delija jinsisti li għandha tinġar ir-responsabilità politika għal dan il-każ traġiku li seħħ fil-waiting area tal-emerġenza. Settur tas-saħħa fi kriżi. Ili nikteb li l-emerġenza hija f'emerġenza. L-emerġenza tinsab f'emerġenza. Għamilt snin niġġieled biex nġibu lura l-isptarijiet. U l-gvern baqa' jiddefendi il-kriminali. Baqa' jtihom il-miljuni fuq il-miljuni li suppost nbnew l-isptarijiet il-ġodda, suppost għawna servizzi aħjar, tajbin, li laħqu mad-domanda dejjem tiżdied. Il-popolazzjoni li żdiedet b'100,000 u iktar f'għaxar snin. Ilna snin ngħidu li hawn overpopulation, ilna snin ngħidu illi l-mudell ekonomiku li żżid l-ekonomija billi tkabbar il-popolazzjoni ma jaħdimx. Ilna snin ngħidu illi dan gvern bla pjan. Minnaħa tiegħu jinvassalu qal li dan il-każ li seħħ fl-emerġenza juri kemm verament l-slogan is-saħħa lil Maltin spiċċa fix-xejn. Tant li qed naraw il-Maltin u l-Awċin jistennew is-sigħat ix-xhur u snin sakemm jiġu kkurati. B'riżultat li xi drabi għal dawn il-pazjenti ikun tard wisq. Bħala Partit Nazzjonalista fil-Gvern ħankunu qegħdin nagħmlu l-investiment fis-saħħa. Iżda investiment ta' veru, mhux investiment ta' miljuni f'kumpaniji fittizji, f'kumpaniji li serqulna flusna. Se nkun qed ninvestu fis-settur tas-saħħa biex ikollok settur li inti meta tiġi bżonnu tinqeda. U li iva għandi l-professjonist li qed issegwina għaliex naf ħafna li tkellmu miegħi daw il-jumejn u li waslu l-messaġġi tagħhom, natukom l-għodda u l-ambjent li taħdmu fih li jkun denju għalikom u għal-pazjent li qegħdin taqdu. Il-Partit Nazzjonista qed jappella biex tintrefa' responsabilità amministrattiva u politika għal fatt li tlifna persuna propju fl-emerġenza matul il-ħin ta' stennija. Il-Partit Nazzjonista qed jappella wkoll sabiex il-Gvern ma jibqax iwebbes rasu u jaħdem flimkien mal-Oppożizzjoni għas-soluzzjonijiet sabiex ma narawx aktar minn dawn it-traċedji.